Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela appella sabiex il-Partit Laburista jkompli jiftaħ il-bibien jiltaqgħu jifhem il dawk li għadhom mhux ċerti jridux jivvotaw jew saħansitra li ma jridux jivvotaw fl-elezzjonijiet tas-Sibt li ġej. Freli fil-pjazza tat-Tok fir-Raba Tgħawdex Dr. Abela appella biex ħadd ma jissuppervja, anzi sabiex ikun hu li jressaq lil dawn in-nies lejn il-Partit Laburista u l-Gvern. Qal li b'din il-fiduċja b'saħħitha l-Gvern ikompli b'ħidma qawwija biex l-1000 proposta li wiegħed il-Partit Laburista fl-2022 ikomplu jsiru verament 1000 kisba. Il-Prim Ministru mexxej Laburista elenka numru ta' proġetti li saru f'Għawdex fosthom iċ-ċentru akwatiku sportiv fir-Rabat, il-proġett tad-Dar tal-Anzjani Fajn Silem u investiment qawwi fil-Pjazza ta' Sannat. Dr. Abela semma wkoll investiment fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex fejn qal li sar investiment fil-makkinarju tal-MRI u issa magna ġdida ta' CT scan fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u investiment f'ambulanzi ġodda, toroq ġodda u aktar. Dr. Abela qal li l-Gvern fassal strateġija li għandha l-għan li kull villaġġ iżomm il-karatteristika tiegħu anke permezz ta' żvilupp li jirrispetta l-bini tradizzjonali Għawdxi. Għalli Għawdex qed isir mutur ekonomiku li qed jikkontribwixxi bil-qawwi għall-ekonomija ta' pajjiżna. Dr. Abela semma eżempji fejn bil-bidla b'saħħitha li saret hawn pensjonanti li llum għandhom pensjoni li hija ogħla minn kemm kienet il-paga tagħhom. U akkuża mill-ġdid lil kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech li mill-ġdid illum qal mal-ġurnalisti li s-sussidji dwar il-kontijiet tad-dawl u l-ilma mhumiex aktar sostenibbli. Il-Prim Ministru qal li dan ifisser li taħt Gvern Nazzjonalista il-pis tad-dawl u l-ilma jerġa' jitabba fuq il-poplu. Dr. Abela sostna li din mhix l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista tkellem b'dan il-mod dwar inizjattivi li ħall-Gvern, inkluż it-twissijiet kollha li qal illi l-Partit Nazzjonalista għamel kontra l-iskema Stabilità. Akkuża lill-Oppożizzjoni li ma temminx f'din l-iskema li tat stabilità fuq 450 prodott tal-ikel tant li jitkellem fil-miftuħ kontrija.